Il-backbencher nazzjonalista Franco De Bono jerġa' jsemma leħnu. Fit-tieni jum tas-sena l-ġdida, Franco De Bono jiżvela l-ewwel darba li d-diskussjoni dwar kif il-Ministeru ta' Karm Mifsud Bonnici għandu jinqasam fit-tnejn ma bdiċ f'Diċembru li għadda, iżdila pendenti għal mill-inqas 6 xhur. Nista' ngħid tal-Ġustizzja l-intern għamet mhux qabel il-vakanzi tal-miliet. Internament qabel il-vakanzi tas-sajf jekk mhux qabel. Franco De Bono reġa' insista li Lorenz Gonzi personalment wedu li l-Ġustizzja u l-Intern se jkunu separati sal-aħħar tas-sena 2011. Dak kien id-diskors mhux tiegħi tal-Prim Ministru tal-aħħar tas-sena. U dik jiena ngħidha u nibqa' ngħidha bir-rispett kollu. Il-weda tal-Prim Ministru baqgħet ma twettqitx minkejja li fi kliem Franco De Bono il-Gvern wasal fl-aħħar tal-leġislatura tiegħu u ħin x'jinħela m'hemmx. Il-backbencher nazzjonalista jfisser kif il-qasam tal-ġustizzja f'pajjiżna jinsab fi stat ċokkanti u karatterizzat mill-liġijiet tad-daħ. L-istess maġistrat li għamel l-inkjesti mal-pulizija, li jmexxi l-inkjesti, l-investigazzjonijiet mal-pulizija, xogħol tal-pulizija, tajjeb huwa l-istess maġistrat li jġudika l-kawżi. Jekk ma jxukjakx dan, ma nafx għandu jxukjak. Qal li l-fatti li ħarġu fil-qorti dwar traffikar ta' drogi fil-ħabs juru negliġenza serja mill-Istat fit-tmexxija tal-ġustizzja. Immissa ġejna fuq il-leġittimità tal-Istat li jeżerċita l-poteri tiegħu. Trisfel kollu għax jekk għandek istituzzjoni li l-Istat mhux qed jamministra jew qed jamministra b'mod negliġenti ħafna, dan mbagħad jista' jimpinġilek fuq il-leġittimità addirittura mbagħad li tikkundanna. Franco De Bono qal li bħala backbencher qed ikompli jsemma leħnu propju għaliex l-affarijiet mhumiex mixjin sew. Saħaq li ma jistax jifhem għalfejn qed ikun attakkat talli appella l soluzzjonijiet fġieħ soċjetà ġusta. Imma daw l-attakki personali vili u bla sostanza. Għaliex? Ejja niddiskutu l-issues f'dal-pajjiż. Jekk għax allura tiddiżinċentiva, allura x'għamel għabad ma kif hemm min jagħmel ma nersaqx lill-Parlament. L-aħħar ġimgħat kienu karatterizzati mid-dikjarazzjoni ta' Franco De Bono li jekk il-Prim Ministru ma jżommx mal-weda tiegħu li jaqsam il-Ministeru ta' Karm Mifsud Bonnici sal-aħħar tas-sena li għaddiet, huwa ma kien se jibqa' jappoġġja lill-Gvern. Mistoqsi dwar dan De Bono wieġeb hekk. Da mhux li rrid jinfiel, tkoll inżomm, jiena jekk ngħid kelma dik hija kelma.